ħarġu l-ewwel ġurnata ġew in-nies, dak li jkun anke joħroġ ilu magħluq dawn ix-xarej qisu u n-nies bil-mod u mbagħad nibdew nirkupraw bil-mod. Ġew in-nies ġew mhux dak in-nies li bħal speċi dak ir-raxx tan-nies imma dak li jkun jibda jagħmel kuraġġ nirpiljaw bil-mod u xekka. U li dal-waqt ħaniftħu għat-turizmu, ħatibdew taraw aktar turisti u xek, tittamaw fihom naħseb. Nittamaw li jiġu t-turisti issa ħalli l-pajjiż jerġa' jiġi fejn kien qabel bħal speċi. Aħna turisti ġeneralment hawnhekk irriduhom il-belt. U inti kemm ilek tarmaw ġew? Kelli 12 sena llum għandi 64. 52 sena. 12 sena kont nitla' ma' missieri. Tifhem. Imma bħallum ħadd pjaċir li ġejt. Hekk ma sejjek l-ewwel ġurnata kif kienet l-ewwel ġurnata? Le, ma ngergirx. Tifhem. Ġewna nies. Le, kien hawn erba' min nies. Fejn is-soltu konna dal-aħħar qabel ma rtirajna ġewwa. ħafna aħjar. Ġdid tagħkom. Daqshekk ħadna naqra r-ruħ.